Għaxxix u it-tfal ta' dari kienu jpoġġu ċombin tal-bitzilla jew rukkel fuq xi fersot u jtuħ daqqa qawwija biex itir fl-ajru. L-aktar logħba popolari taż-żibeġ kienet il-ħofra. Il-kuluri taż-żibeġ kienu jiswew punti differenti fit-tpartit u fil-logħb. Il-karretta u l-iskuter kienu dejjem popolari mas-subien. Meta ma kienx hawn traffiku fit-toroq, kienu jħobbu jintelqu għan-niżla u jikkontrollawhom bil-brejkijiet. Il-boċċi ta' ħġieġ b'daqsijiet u l-win differenti jaffaxxinaw l-tfal kollha, imma minflokhom kienu jużaw ħafna il-ġellews l-aktar fi żmien San Martin u l-Milied. Waqt il-qbis tal-ħabel kienu jissemmew lista ta' kwalitajiet li jista' jkollu l-arus futur tagħhom. Fejn jaqaf il-ħabel tkun xortihom. Sa snin 50 tista' tgħid li kulħadd kien jagħmel tajra tal-karti u kienu jħobbu jtajruha fil-beraħ minn fuq il-bejt, f'xi għalqa jew ħdejn il-baħar. Is-subien kienu jinżġu dudu jew ħabel irqieq bil-biċċiet tas-suf billi jużaw erba' labriet fuq rukkel. Dan id-dudu kienu jużaw bħala riedni meta tifel jagħmilha ta' żiemel u ieħor ta' sewwieq. Il-bniet kienu jilagħbu l-passju fit-toroq. Fost 3 jew 4 forom ta' passju, dak tad-9 numri li jirrappreżentaw id-9 xhur ta' tqala kien l-aktar popolari. Iċ-ċirku kienu jagħmluh minn rota ħafifa wara li jneħħula l-biċċiet kollha tan-nofs. Kienu jsuquh b'xi biċċa fil-ferru milwija apposta u spiss kienu jorganizzaw tlielaq bejniethom. It-tfal kollha kienu jħobbu bżieżaq tas-sapun. Biex jonfħuhom kienu jużaw biċċa mqarruna jew karta mibruma qisha tubu. Kien hemm tfal li aktar jieħdu gost jifqgħuhom fl-ajru. Iż-żugraga żgħira tal-injam kienu jerħu l-għaddu billi jiġbdula l-ispaga ta' madwara. Iż-żugraga l-kbira tal-landa, vojta minn ġewwa, kienet tagħmel ħoss ħafif waqt li ddur qisha qed tanni. Il-bniet kollha kien ikollhom pupa. L-ommijiet kienu jagħmluhom pupa taċ-ċarruta bl-għajnejn minn jieħer u ħalq irrakmati fuq wiċċha. Kienu wkoll ifassluha lill-biesi. Is-sobien kienu jħobbu jaqbżu minn fuq dar xulxin billi wieħed jitbaxxa sew u l-ieħor jaqbżu bil-ġirja. Dak li jaqbeż ikun imissu jitbaxxaw u jaqbżu l-ieħor. Kienu jkompluha kemm jistgħu.